Il-ġimgħa mqatsejja żmien importanti għall-insara, żmien ta' sagrifiċċju bħala preparazzjoni għall-ikbar festa tal-Knisja Kattolika. Ħafna nsara jisumu fl-40 jum billi ma jiklux laħam u ħelu, oħrajn isumu biss f'ras ir-Randan u l-Ġimgħa l-Kbira jumejn ta' sawm obbligatorju. Iżda fl-antik is-sawm kien jittieħed b'aktar serjetà. L-istoriku Mario Coleiro qal li kull nisrani kien obbligat isum billi jikol biss ikla waħda jew f'nofsinhar jew inkella flaxija. Fil-każ tal-insara l-ikel kien tiekol 3 darbiet kuljum. L-ikla prinċipali waħda u mbagħad tieħu xi ħaġa filgħodu xi ħaġa filgħaxija. Però jekk tieħu belatè filgħodu, ma sax joħodha bil-ħalib, belatè waħdu bil-lumi, ġifieri biex ma jkunx nutrittiv. Mario Coleiro jispjega kif it-tradizzjoni li ma niklux laħam irritnija mingħand il-lut għax kienu jemmnu li l-laħam huwa xi ħaġa rikka u ta' preġju li tiklu. Però daw fil-passat kienu jemmnu li l-laħam hija l-iktar xi ħaġa prezzjuża jew aħjar ta' valur li tista' tiekol. Allura kienu jiċċaħdu minnha żgur dik. U mbagħad fil-Ġimgħa l-Kbira għax illum il-ġurnata kull ma fadal obbligatorji huma ras ir-Randan, ġifieri l-erba' jkun meta jibda r-Randan li jiġi eżatt wara l-Karnival, u nhar il-Ġimgħa l-Kbira. Flok laħam jittiekel ikel ieħor bħal ħxejjex, bħal ħut, huma t-torti tal-ħut, għax ħut seta' jittiekel, il-qaqoċ mimli pereżempju bil-indivja biha u prattikament jikla verament tajba, ġifieri. Dwar is-sawm, One News żar il-lokalità tar-Rabat fejn staqsa lin-nies jekk ma jsumux nhar il-Ġimgħa l-Kbira. Insum, iva, insum. Insomma, mhux ħafna ma nsum, nipprova nsum kemm nista'. Le, bħallhom lew, mhux illum biss ir-Randan kollu, nhar ta' ġimgħa speċjalment u nhar ta' erba' ma nikonx laħamu. Aħna nsumu għadna ngħixu fi żmien l-antik. Fost l-ikel li jieklu fil-Ġimgħa l-Kbira, in-nies semmew ħut u ħobż biż-żejt. Ħallhom x'tiekol. Xejn partikolari, normali, ġifieri issa fl-ofsinhar forsi nieħu xi ħaġa ħafifa ma mhux li ħanikol xi laħam jew affarijiet bħal dawn. Affarijiet bħal ton ta' żejt, xi u xi ħut hawn. Biex jekku, bastaw biex laħamu. Allum nieħdu xi ħut, però minn filgħodu sal-ofsinhar ma niklux. Niklu xi ħaġa fl-ofsinhar, mill-ofsinhar sas-sitta ma niklux, niklu fis-sitta u mbagħad nibqgħu sajmin sal-nofs il-lejl. U mbagħad għadha tkun ġurnata normali. Mario Coleiro qal li fl-antik in-nies kienu jsumu biex ipattu għal tnubietom. Llum il-ġurnata narawha naqra waħda blenti differenti, kważi iktar importanti tagħmel xi ħaġa l-ġid milli sempliċiment inti tiċċaħħad minn xi ħaġa. Meta inti qed tagħmel xi ħaġa l-ġid tkun qed tgħin il-ħadd ieħor ukoll, ġifieri naħseb jiena hija ħafna iktar ta' valur milli sempliċiment bniedem ma jikolx jew jikol ikel differenti. Il-preparazzjoni tar-Randan iwassalna għal qawmien ta' Ġesu Kristu mill-mewt e kif nhar il-Ħadd niċċelebraw il-festa tal-Għid il-Kbir, l-ikbar festa għall-Knisja Kattolika. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.